Il-Parlament sellem il-memorja tal-eks-deputat Laburista u tabib Paul Ketkuti Karwana li miet fl-14 ta' Jannar fl-omor ta' 77 sena u kien serva bħala membru parlamentari bejn l-1976 u l-1981 waqt li sussegwentament serva wkoll il-komunità Mostija minn fejn kien bħala sindku bejn l-2007 u l-2012. It-tnejn waqt l-ewwel seduta parlamentari għal din il-ġimgħa, id-Deputat Prim Ministru Ian Burge iddeskriva lil Dr. Ketkuti Karwana bħala raġel li ta' ħajtu għall-pazjenti u l-komunità Mostija. Karattru uniku u tabib tajjeb ħafna. Tabib illi serva lil mijiet eluf ta' familji Mostin u fil-madwar minn ġewwa il-klinika tiegħu u kien jaf lill-pazjenti tiegħu wieħed waħda. U n-naħa tal-Gvern u l-Partit Laburista iselmu il-memorja tiegħu. Nirringrazzjawh tal-ħidma illi huwa wettaq. L-Speaker Angelo Farrugia wkoll sellem il-memorja tiegħu u tkellem dwar diversi memorji li kellhom flimkien matul il-karriera tagħhom. Dr. Ketkuti Karwana nata l-aħħar tislima l-funeral tiegħu jumejn wara mewtu fil-Musta nhar is-16 ta' Jannar. Tul il-karriera medika tiegħu wkoll kien involut fil-kwistjoni nazzjonali mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija fl-1977. Fit-28 ta' Diċembru ta' dik is-sena fl-eqel tal-istrajk li kien sar mit-tobba u kien irċieva ittra bomba wara li baqa' jagħmel dmiru u jservi lil poplu flok strajkja. Fortunatament il-bomba li waslet għandu ma sploditx. Fl-istess jum anke tabib Edwin Grek waslitlu ittra bomba simili f'daru f'San Ġwan. Bil-maqlub dik sfortunatament kienet ħażlet il-ħajja ta' bint il-professur Grek, Karen, fl-età tenera ta' 15-il sena.